Insellmilkom u nistedinkom għal 105 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemm ġanni nirrifletti it-terremot li esperjenzjajna nhar it-tlieta li għaddew li għall-grazzja t'Alla ma ħalla l-ebda tifrik u lanqas vittmi. Immaġinaw li ftit ġranet qabel kien sar terremot kbir fl-Indonezja li ħalla aktar minn 200 ruħ mejta barra it-tifrik fil-post fejn sar. It-terremoti fl-aħħar diskors ta' Ġesu fil-Vanġelu skont San Mattew, Ġesu jitkellem minn diżastri naturali, minn fenomeni straordinarji biex jgħaddi l-messaġġ ta' verità ewlenija li għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Għaliex qed insemmi dan għaliex għall-grazzja t'Alla qed nibdew iż-żmien tal-Avvent, qed nibdew sena liturġika ġdida, is-sena A, li fija sejrin nikkonċentraw b'mod partikulari fuq il-Vanġelu skont San Mattew, Vanġelu mibni fuq 5 diskorsi, l-aħħar diskors li jitkellem fuq il-ħwejjeġ tal-aħħar. U f'dan l-ewwel ħadd tal-Avvent, għax l-ewwel parti tal-Avvent huwa propju dedikat fuq it-tieni miġi ta' Ġesu, il-Vanġelu jfakkarna f'din ir-realtà. Għandu jerġa' jiġi. U bħall-ewwel insara it-talba tagħna tkun ejja mulej Ġesu. Ir-realtà tat-tieni miġja ta' Ġesu għandha tbeżżana. Ġesu jgħid le. Ir-realtà tat-tieni miġja tiegħu fil-glorja għandha tixprunana biex ngħixu ta' kuljum il-fedeltà tagħna lejn l-Imgħallem, lejn Ġesu u lejn il-Vanġelu. Ifakkarna li huwa qatt jerġa' jiġi verament. U għad isseħħ firda bejn il-bnedmin. Dawk illi jsalvaw għax ikunu emnu fih u dawk li jintilfu għax ikunu warbu il-bxara it-tajba. Ġesu jixprunana biex inkunu fidili, biex nisru, kunu lesti tala is-silta tal-Vanġelu tal-ewwel ħadd ta' Randan, kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Ejjew nirringrazzjaw lil Mulej. Ħajseddaq il-fidi tagħna fit-tieni miġja tiegħu. Ħatkun realtà mhux li tbeżżana, imma li timlina b'kuraġġ. Qatt nerġgħu niltaqgħu ma' dak li nħobbu u ma' dak li ngħixu l-kelma tiegħu fil-kuljum ta' ħajjitna. Tassew dan l-Avvent ejjew nagħmlu it-talba ejja mulej Ġesu. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.